Il-kandidat għal kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija qal li mhux se jordna investigazzjoni dwar l-akkużi gravi li saru fil-konfront tiegħu fl-aħħar ġimgħat. Dan kemm il-darba s-sibt li ġej jinħatar fit-tmun tal-Partit Nazzjonalista. Mistoqsim il-ġurnalisti jekk bħala kap tal-Oppożizzjoni jitlobx investigazzjoni tal-Pulizija dwar il-kont tiegħu f'Jersey, Delija wieġeb hekk. Le, minix ħaninvestiga xejn. Minkejja li l-allegazzjonijiet li qed isiru fuqu huma ta' natura kriminali ta' ħasil ta' flus, Delija kompla jirribatti dawn l-allegazzjonijiet u saħansitra meta mistoqsi ripetutament dwar il-kont tal-bank f'Jersey huwa dawwar il-kanuni fuq il-partit li jrid imexxi u qal li l-Partit Nazzjonalista għadu maħkum minn miljuni ta' euro f'dejn. I have no problems with the bank. I have no financial problems. I never had. I never will. The Nationalist Party sadly has, and nobody asks how many. Are the millions that they owe. Everybody knows exactly how much my debt is and how much my assets are. Nobody is asking how much the Nationalist Party owes and who made the debt and what it's covered by. Nobody is asking those questions. Il-ġimgħa l-oħra Delija iddikjara li d-deputat Carol Aquilina kellu jerfa' ir-responsabbiltà tad-dikjarazzjoni li għamel dwar il-mażunerija. L-istatement huwa tal-mistħija, dak l-istatement irid jieħu r-responsabbiltà sħiħa tiegħu u minix sa nieqaf qabel il-konsegwenza ta' dak li qal. Ir-riżultat tagħha. Madankollu jidher li dan il-kliem ma niżel tajjeb xejn, tant li Delija jidher li beda jrattab kliemu fil-konfront tal-istess Aquilina. Jekk hu sajf ixkluni naħseb tistaqsi lilhom. Jiena iddikjarajt li kull min għandu għal qalbu l-Partit Nazzjonalista jiena bidejja miftuħin biex nistiednu mill-għada illi jaħdem għall-Partit Nazzjonalista. Minkejja l-mod ġdid li l-kandidat għal kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija kien wieħed fil-bidu tal-kampanja, kollox jindika li l-passat tiegħu se jibqa' jiġri warajh.